L-eks Ministru Austin Gatt seta' kien marraf bl-iskandlu taż-żejt qabel kien żvelat mill-Malta Today ta' din l-indikazzjoni Manuel Delija li kien kap tas-segretarjat tal-eks Ministru. Delija kienet jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li kompla jiddiskuti rapport tal-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta. Qed nisimak tixed, jiġifieri inti qed tgħidli illi qabel deret l-istorja fil-Malta Today Dr. Gatt kien jaf li ħirġa l-istorja? Kif għatlek, minix kompletament ċert mis-sekwenza tal-avvenimenti, pero għandi memorja tagħha, għandi memorja illi kienet sorpriża meta il-Ministru komunika li f'dan is-sens. Jiġifieri jista' jkun li kien ftit sigħat qabel the story broke. Manuel Delija spjega kif fil-perjodu li ħareġ il-każ meta hu kien kandidat tal-Partit Nazzjonalista u Austin Gatt kien involut fit-tmexxija tal-kampanja tal-Partit Nazzjonalista kien irċieva messaġġ mand Gatt. Kienet SMS u għalli tista' tgħidli qed jingħad dan x'għandek xtajt inti. U r-rispost. Kienet sorpriża x'inti m'għandekx idea li ħad toħroġ l-istorja, ġifieri għalhekk kienet sorpriża, għalhekk il-kelma sorpriża mhux għadha. Is-sens, ġifieri għalhekk għandek din il-memorja illi qabel ħarġet l-istorja. Għalhekk hija possibbli. Fil-bidu ta' smigħ fil-Kumitat, Delija ddikjara li bħala uffiċjali fis-segretarjat kellhom struzzjonijiet li ma jiltaqgħu ma' ħadd fi żmien li jkunu qed jiġu evalwati proċessi ta' xiri pubbliku. Mistoqsi dwar jaħsibx jekk laqa bejn id-deputat Claudio Grech li kien uffiċjal tas-segretarjat ta' Gatt u l-protagonist fl-iskandlu dwar ix-xiri taż-żejt George Farrugia kien iċfloka, Delija wieġeb hekk. U jien dak li naf huwa illi l-uffiċjali kollha inkluż jien tas-segretarjati ta' Austin Gatt kellhom struzzjonijiet speċifiċi ħafna li għandhom levitaw laqat ma' nies fi żmien fejn ikunu qed isiru evalwazzjonijiet ta' offerti li kienu għamlu lill-gvern għal tranzazzjonijiet bħal privatizzazzjoni u jien ma naf bl-ebda stanza fejn din id-direzzjoni kienet miksura. Mistoqsijek għadx iddiskuta l-każ ma' Claudio Grech għal-bidu Delija għalli le għalkemm ftit sekondi wara ddikjara hekk. Ma niftakarx. Il-laqat li kellna kienu qosra ħafna, ma kienux ma konniex waħedna biex nagħmluhom u ma niftakarx x'intqal jekk issemmiet fil-qosor ħafna u ma tħallniex fil-mertu.